Xi drabi li Moddi joffrilna sorpriżi ħelwin, fosthom l-ilħna ta' awturi Maltin li ħallewna. Il-proġett Il-ħna mill Moddi jinvolvi d-diġitalizzazzjoni u l-pubblikazzjoni ta' recordings ma' kittieba bħal Mary Mejlaq, Dunkarm Bsajla u Carmenu Vassallo. Recordings li l-lum huma aċċessibbli mis-sit malti.mt. Nistennukom il-lejla biex tissamgħu programm speċjali. Għaliex huwa speċjali dan il-programm. Huwa speċjali għaliex niddedikaw lill-poeta Carmenu Vassallo fl-okkażjoni ta' l-20 sena li ilu miżewweġ illum stess meta qed jistema' dan il-programm. Jiena niftakar meta kont student nagħmel il-BA u spiss kont nittawwal sant il-professor Friġġieri, kont innutajtlu dawn il-reel tapes merfuwejn ġo kabinet. U dejjem kelli kurzita fuqhom, għaddew is-snin u dawn il-reel tapes eventwalment ġew fidejja biex nagħmel digitalizzazzjoni tagħhom. L-istorja kienet hekk. Dawn ir-reel tapes bdew jintużaw minħabba li kien fihom il-ħna ta' awturi u poeti ta' ċertu kalibru. Oliver Friġġieri wirithom biex ngħidu hekk mingħand il-professur li kien imexxi id-Dipartiment tal-Malti, ġifieri wirithom mingħand Giuseppe Aquilina. Kienu li ħaħsib jaħseb għal quddiem billi jirrekordja dawn il-vuċijiet, pereżempju għandna l-vuċi ta' Rużar Briffa, Aquilina stess kien kiteb li dan it-tejp għandna nieħdu ħsiebu b'ċerta għoża. Għax fil-fatt ftit ta' żmien wara Rużar Briffa kien ħallina. U allura seta' jifhem li dak kien l-aħħar dik kienet l-unika darba li ġie rrekordjat dan il-poeta liriku tant importanti. Ġifieri mnalla kien Aquilina li tagħna ħaseb għall posterità biex hekk għandna dawn it-tifkiriet li tisma' l-vuċi u vera taqra dejjem sabiħ ma li tisma' wkoll il-vuċi tal-poeta għandek tifkira tiegħu. Naturalment Aquilina intervista ħafna, ġifieri nsemmu fosthom Carmenu Vassallo, Anton Buttigieg. Alright, għandna ġifieri l-Dunkarm, ħasib il-kurjuża hija li Aquilina ma kienx qiegħed jaħdem ġo studio. Allura meta irrekordja f'ambjent mill-iktar biex ngħidu hekk naturali, fis-sens jekk kien qiegħed ħdejn knisja jinstamaw nipen idoqqu. Jekk għaddit karozza u papqed jinstamaw l-ħornijiet tal-karozza. Ġifieri mbagħad b'ċertu attenzjoni dawn il-recordings ġew imnatfa wkoll mid-Dipartiment tal-Malti kien hemm ħadu kura apposta biex jitnatfu kemm jista' jkun minn dawn il-ħsejjes, kemm jista' jkun dejjem. Jekk nagħtu daqqa ta' għajn lejn il-ġrajiet li għaddew minn fuq il-ħajja tal-sim Malti, kif nafuh illum, insibu li matul dawn il-ġrajiet intiġġet l-istorja tal-kitba Maltija li ma jgħoddux iżjed minn madwar 150 sena. Apparti tarif importanti li dak li jkun jagħti waqt li jkun qed jiġi intervistat, u anke forsi Aquilina mhux l-ewwel darba wkoll li kien jitlobhom jaqraw xi silta mill-xogħlijiet tagħhom stess, xi poeżija. Imma aktar minn hekk ħafna minn dawn ir-recordings huma wkoll marbutin ma' aspett tal-folklor. Għandna pereżempju recordings ta' Annejja li l-hom li ħallewna bħax-xudi nagħmlu mod. Ġifieri għandek rabta għandna numru minnhom marbutin mal-għana u mad-drawwiet. Kasar Puluċino ħaħsib naħseb ħafna minnhom kienu fil-fatt lectures għall-istudenti u kienu jirrekordjawhom ukoll biex imbagħad jużawhom għal waqt il-lectures. Veri minnhom infushom fihom ġabra wkoll ta' riċerka marbuta ma' folklor drawwiet ta' niesna.
Wieħed dejjem ifanna tu ngħidu dejjem ifittex għax min ifittex isib. Jiġifieri min jaf xemm forsi merfuħ ukoll fl-arkivji tal-PBS jew f'arkivji oħrajn, dawn ir-riteps kienu merfuha ġo l-arkivju tad-Dipartiment tal-Malti. U damu hemm snin sħaħ merfuħajn, eventwalment ġejna bżonnhom, skoprejna l-importanza tagħhom. Ġejna fi kliem Aquilina fil-fatt biex ngħidu hekk, irrealizzajna kemm kienu importanti li nisimgħuhom narawx fihom. Ġifieri iva jista' jkun meta wieħed ifittex isib apparti li wieħed jiġbor l-materjal minnhom, insibu forsi recordings oħrajn. Tajjeb u għalhekk importanti wkoll illum ukoll nżommu u nieħdu ħsieb nirrekordjaw lill-awturi tagħna tal-lum biex għal quddiem insibuhom għall-ġenerazzjoni ta' warajna. Rita l-Arnita hija karattru ħlejju maħluq mill-awtriċi Miriam De Giorgio għal tfal żgħar. It-tim tagħna ltaqa' ma' Miriam li qasmet magħna xi punti dwar il-karattru żviluppat bl-appoġġ tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Dejjem xtaqt li nikteb ktieb għat-tfal iż-żgħar u minn hemmhekk xtaqt li nikteb storja għalkemm hija sempliċi iżda li nikteb xi kliem li pjuttost ikun ġdid għal dik l-età, bħal meta nirreferu għal saqajn il-qarnita aħna ngħidulhom tentakli. L-idea tal-istorja peress li aħna Maltin aħna mdawrin bil-baħar, iżda ftit niftakru li taħt il-baħar hemm dinja oħra. U għalhekk ħloq żewġ karattri differenti li huma l-qarnita u l-lampuka. Mela l-istorja hija fuq lampuka u qarnita. U li għawdek f'din l-istorja jibdew jilabu noli biex bekk it-tfal ikun jistgħu jirrelataw l-istorja ma' kuljum. Jiena fl-istorja daħħalt sitwazzjoni fejn il-qarnita titfallinka u hemmhekk l-edukatur jew min kien qed jaqra l-istorja jista' jieħu spunt u jagħti iktar spjegazzjoni fuq il-qarnit u fuq il-ħut li nsibu fl-Ibħra Maltin. F'din l-istorja wkoll insibu li l-lampuka teħel qalb il-ħaxix. U avolja il-qarnita hija mollusk u l-lampuka hija ħuta, xorta waħda ma sabu l-ebda problemi li jgħinu l-xulxin. Rita l-qarnita kienet qed tilab noli mal-ħabiba tal-qalb tagħha ċikka l-lampuka. Waqt li ċikka kienet bajnejha magħluqa tot in-numri 1, 2, 3, Rita l-qarnita marret tistaħba f'waħda mill-ħofor tal-blat. ċikka marret fittex lil Rita. Dal-waqt nabdek Rita, qalet ċikka bitbissima. Meta ċikka ddiet minn quddiem il-ħofra fejn kien hemm Rita l-qarnita, Rita tefgħet il-linka biex ma taraħħiex. Issa żgur missa taqbadni, ħasbet Rita bejna u bejn ruħha. Imma ċikka l-lampuka tfixklet u demba weħel fil-ħaxix. Ajjut, ajjut, weħilt mal-ħaxix. It-pinġija tal-ktieb għamlithom il-bravissima Sue Flask u għall-età żgħira huwa ħafna importanti li ikun hemm istampi kbar u sbieħ biex bekk it-tfal ikunu jistgħu jifhmu fuq xi xini l-istorja u mill-istampi stess joħorġu iktar emozzjonijiet, bħal meta il-lampuka teħel bejn il-ħaxix, naraw li fl-istampa tkun qed tibki. Rita l-qarnita baqgħet mistoħbija għax ħasbet li ċikka qed tiċċajta. Wara ftit Rita ħarġet mill-ħofra, rat lil ċikka mwaħla, ġejja ngħinek qaltilha Rita. Bit-tentakli twal ta' Rita, ċikka l-lampuka ġiet salvata u ħarġet mill-ħaxix twil.
Għarrokna li jmiss, iltqajna mal-kittib Awċi Joe Camilleri li tkellem magħna dwar il-proċess tal-kitba kreattiva, il-ġeneri u t-temi li jikteb dwarhom, u proġetti oħra ta' kitba li qiegħed jaħdem fuqhom. Jiena naħseb li bħafna kittieba oħrajn għaddejt minn fażijiet esperimentattivi. Ġifieri ktibt żewġ romanzi, ktibt xi 7 drammi, żewġ radiodrammi, ktibt ħafna saġġi, speċjalment saġġi analitiċi l-iktar dwar l-arti viżiva. U ktibtu n-novelli. U dawn il-fażijiet kienu dejjem biex nipprova nikxef, nara liema medju l-iktar li joqgħod, liema ġeneru l-iktar li joqgħod għal temperament tiegħi. U sibt li n-novella hija l-iktar ġeneru adattata għalija. Waħda għax in-novella fil-qosor tagħha li toqgħod ħafna għat-temperament tiegħi. Jiena bniedem li nikteb skont il-burdati. Allura il-burdata tal-waqt irrid nikteb dak li nħoss għax jekk jgħaddi żmien tiksaħ u mbagħad nitlef l-interess fiha. Mela hija adattata. It-tieni nett li tipprovdi l-isfida għax fil-qosor wieħed irid jitratta mhux biss is-suġġett li jkollu, mhux biss irid jiżviluppa il-karattri tiegħu, imma wkoll irid jgħaddi l-kumment, irid jgħaddi l-riflessjoni tiegħu u n-novella nħoss li hija adattata għaliha. Il-novella tiegħi hija novella introspettiva. Jiena nħobb nistudja, nifli u narbel il-bniedem fl-emejjel, f'sitwazzjonijiet u f'ċirkostanzi differenti. Irrid nara il-bniedem dejjem kif iġib ruħu bil-weġat, bit-tensjonijiet, bil-konflitti, bil-konflitti kemm interni u kemm esterni, bl-ossessjonijiet tiegħu, bil-preokkupazzjonijiet, b'dak kollu li lilu jkun ikexkxu, imma wkoll anki b'dawk il-motivi u b'dawk l-emozzjonijiet kollha li huma pożittivi, prinċipalment l-imħabba, bl-aċċettazzjoni li tista' ġib magħha, bis-sens ta' apprezzament, bis-solidarjetà. Jiena il-karattri tiegħi huma kollha karattri li jiġu minn wara l-kantuniera, karattri li nsibuhom fit-triq li nħabtu wiċċhom magħhom ta' kuljum, huma karattri kważi anti-eroj, karattri li kollha qegħdin jippruvaw iqumu li jolew il fuq, imma li dejjem hemm xi forza superjuri li dejjem qiegħda tipprova tgħaddashom l-isfel. Issa jkun hemm min jeleb u jitla u jinqata', ikun hemm min jerġa' jaqa' b'ċerta dinjità, ikun hemm min jieħu tisbita kbira, ikun hemm min ma jirnexxilux iqum. Jiena nħobb nitlaq minn dimensjoni waħda, imma mbagħad nespandi u nwessa permezz ta' strateġiji differenti. Jistgħu jkunu permezz ta' impressjonijiet, permezz ta' rappreżentazzjonijiet, permezz ta' kummenti, ta' osservazzjonijiet, ta' analisi, anki permezz ta' dialogu. Dialogu x'jgħid il-karattru, x'jgħidu karattri oħrajn fuqu, anki permezz biex ngħidlek ta' pinzellati ħfief l-hawn u lem li flimkien mbagħad jorbtu u jaqdu dak il-messaġġ kollu li nkun irid inwassal. Aktarx li n-novella jiena ma nħobbx niktibha fis-sistema ta' kronoloġika ta' kawża effett, imma dejjem inħobb naħdem bil-flashbacks. Iġifieri li nagħmel qisu żigu żgħig bejn l-imoddi, bejn il-preżent u bejn il-futur biex hekk dejjem noħroġ dak l-element mhux biss ta' kontemporanjetà imma wkoll ta' postmodernizmu. Il-novella tiegħi waqt li qiegħda titkellem fuq il-preżent imma għandha wkoll ċerta direzzjoni lejn iż-żmien li ġej. Imbagħad meta nagħlaq jien ma nagħmilx konklużjoni. Jiġifieri ħafna drabi n-novella nħallija kważi tperper, open-ended biex il-qarrej isir koawtur. Kirid jista' jkompli jespandi, jkompli jibni, jkompli jinterpreta. Għax jiena nħoss li jiena bħala kittieb m'għandix il-muftieħ ta' kollox, imma inħalli s-sitwazzjonijiet jimxu u jiżviluppaw dejjem skont iċ-ċirkostanzi partikolari li jkun hemm. Jiena diġà għandi żewġ ġabriet oħrajn ta' novelli, wieħed minnhom wasal fl-istadju tal-qari tal-provi, ieħor dalwaqt jitlaq għall-istamperija u qiegħed ukoll inħejji żewġ ġabriet oħrajn biex ikunu għall-lest. Għandi t-tama wkoll li forsi hemm proġett ieħor li naqbad fih.
Qabel ma manuskritt jgħaddi għal qari tal-provi, is-setting u l-istampar, l-ewwel jgħaddi minn proċess twil ta' editjar. It-tim tagħna tkellem ma' Klera Zoppardi u Kita Zoppardi sabiex jitkixxef dwar din is-sena. Qabel xejn b'editjar nifhmu l-tinqija u t-tiswija ta' testi qabel ma jiġu pubblikati. Mela maħniex qegħdin nitkellmu fuq il-korrezzjoni jew it-titjib ta' ktieb, imma qegħdin nitkellmu fuq it-titjib ta' manuskritt qabel ma dan jgħaddi għal bqija tal-proċess tal-pubblikazzjoni. Editur irid ikun qabel xejn arrej li jaqra ħafna għaliex għax irid iħejji il-manuskritt għas-suq. Irrid jara li t-test li għandu fidejh ħajintoġob mill-qarrejja u għalhekk irid jidħol fiż-żarbun ta' bosta qarrejja differenti sabiex joffrilhom prodott li huwa wertit li jaqblulhom jinvestu fih, li jaqblulhom idaħlu jdhom fil-but u jixtruh. Inħobb naqsmu l-editjar fi tnejn, hemm dak l-editjar ġenerali u l-editjar speċifiku. L-editjar ġenerali ikun fażi bikrija tal-kidba, fis-sens jinvolvi ħafna tqaċċit, pereżempju, naf, dik inti ktibt romanz ta' 100,000 kelma, l-editjar inħobb nuża hekk di l-espressjoni ta' imqas kbir ħafna u letteralment ħadd qaċċat anke 50,000 jekk hemm bżonn, sewwa x'aktar ikunu qegħdin hemm għal xejn. L-editjar ġenerali wkoll ifisser li inti tbiddel pereżempju ċertu ideat. Tneħħi ċertu paragrafi, ċertu kapitli, skużani, ċertu kapitli u tpoġġihom f'postijiet oħra. Tiżviluppa aktar karattri jew saħansitra tibdilhom. Li dak l-editjar ġenerali. Imbagħad hemm l-editjar speċifiku, l-editjar ta' kliem partikolari, naf, ġili tagħmel twittex kelma, ma ngħidu skiet u tajt il-listrina. Din il-kelma użajta 200 darba, kif jista' jkun, ma jistax ikun li ħanuża l-istess kelma 200 darba, mela trid tibdel jew trid tneħħi, trid tqaċċat. Huwa editjar ta' sintassi, ta' paragrafi, ta' grammatika, dak huwa l-editjar speċifiku u tajjeb li ma nħedux iżball li nħawduh mal-qari tal-provi, għax dak terġgħu tgħid huwa xi ħaġa oħra. Jiġifieri fil-proċess tal-kidba, ħanajtek, meta jiena nkun qed nikteb sewwa, jiena qed neditja il-ħin kollu. Lesti jiena f'kapitlu u nibda neditjah, jiġifieri nqaċċat ċertu ideat, niżviluppa ċertu ideat oħra, nara li l-karattri tiegħi huma tajbin, joħorġu kif irrid jiena, eċetera, eċetera. Imma il-qari tal-provi dejjem għandek arrejja tal-provi li qed jarawlek ġeneralment l-ortografija, ġi ma jitlux fl-editjar per se ħanajtek. L-editjar huwa intwizzjoni u għalhekk din hija xi ħaġa diffiċli ħafna, ġifieri inti teditja bl-intwizzjoni tiegħek. Imma l-intwizzjoni ma ġibix mix-xejn, jiġifieri jiena ma naqbadx ngħid ara din mhux tajba, għaliex għax ma toġobniex, le. Din mhix tajba, irrid ikun hemm argumenti solidi u validi biex jiena naċċetta jew ma naċċetta xi ħaġa tajba f'test. Kif ħassir din? Billi tkun taqra ħafna, l-intwizzjoni ġiba bagalja imma enormi ta' qari. Mela inti taf jekk xi ħadd qed jgħid xi ħaġa li diġà ntqalet, jiena nagħtu mod tant inkun rajt li l-persuna ngħidilha isma'. Din il-ħaġa, din l-idea ara deret hemmhekk. Inti qed tgħidha eżatt bħat-tali. Issa inti xi trid? Li tagħmel hekk? Jew ħass se tibdel dik l-idea, jew se tirranġa, jew se teditja, jew se ddawwara u tgħidha b'mod ġdid, b'mod li huwa tiegħek, b'vuċi li hija tiegħek. Mela l-editjar huwa intwizzjoni u għalhekk huwa diffiċli. U għalhekk ukoll ħafna kittieba ma jafdawx forsi edituri għax jgħidulek imma dak l-editur dik l-editriċi fejn taf. Kif taqbad u teditja x-xogħol tiegħi. Jekk l-editriċi imma tafda u taf li rat ħafna u taf li dak li se tgħidlek fil-fatt huwa għal-ġid tat-test u għal-ġid tiegħek, mela mbagħad allura iva.
Ix-xogħol 99% ħajkun ħafna iktar aħjar mill-ewwel draft, it-tieni draft li tkun ktibt inti. Sfortunatament f'pajjiżna m'għandniex tradizzjoni ta' editjar jew ħanajtek m'għandniex tradizzjoni twila ta' editjar u bosta drabi b'editur nifhmu l xi ħadd illi jikkompila antoloġija, xi ħadd illi jieħu ħsieb gazzetta jew antoloġija ġenerali. Però barra minn Malta l-irwol ta' editur huwa ħafna iktar speċifiku. Tant li nsibu diversi tipi ta' edituri, tant li nsibu edituri li speċjalizzaw biss fil-kidba tfal pereżempju, li jieħdu ħsieb jeditjaw biss romanzi polizzjeski ngħidu aħna. U din hija waħda mill-affarijiet li f'pajjiżna nistgħu naħdmu iktar fuqha, illi naraw illi mhux biss niżviluppaw l-editjar bħala professjoni, imma naraw ukoll illi jkollna edituri differenti li jaqdu niċeġ differenti fis-suq. Edituri li jieħdu ħsieb testi li huma tradotti pereżempju, jew edituri li huma speċifikament għal kodba ta' tfal. U mhix biss tajjeb ninutaw ukoll li mhix biss il-kidba kreattiva, kidba letterarja li teħtieġ l-editjar. Enka il-kidbiet li mhumiex fittizji, enka kidbiet bħal poeżiji wkoll jistgħu jgħaddu mill-proċess ta' editjar, mhumiex biss in-novelli u r-romanzi li jeħtieġu lill-edituri. Is-sajf jibda fil-21 ta' Ġunju u jintemm 3 xhur wara, f'Settembru. Iżda li lin mid-dati, is-sajf Malti jinħass donnu l-itwal staġun ta' pajjiżna u ġieli nġarbuh ukoll barra minn żmienu. Ngħidu aħna f'Novembru, meta jkollna s-sajf ta' San Martin u meta tagħmel isħana fi ftuħ is-sena. Tant li ngħidu li s-sajf ta' Jannar għana tal-fqiru tal-bidwi. Billi l-ksieħi kitli l-fqir, għandna wkoll il-qwiel, is-sajf kapott tal-fqir u għal minu baħ, aħjarif inkella aħ. Għandna mbagħad qwiel marbuta max-xhur ta' Ġunju, Lulju, Awwissu u Settembru. Bosta minn dawn il-qwiel jintrabtu ma' sħana, l-irjieħ u l-agrikoltura. Ngħidu aħna Ġunju ħanin, ixebba lill-bidwi u lill-fqir. U f'Ġunju tidħol l-għassa. Tal-aħħar billi l-bdiewa jkollhom jassu l-għeliq mis-serq tal-frott u l-ħxejjex. Bosta drabi, il-qwiel jinqdew bir-rima sabiex niftakruhom aħjar. Ngħidu aħna arqana tirrima ma' daħqana, ħut ma' but u nibqgħu sejrin hekk. F'Ġunju l-bdiewa arqana u l-uċuħ daħqana. F'Ġunju s-suq mimli ħut u s-sajjiet bil-flus fil-but. F'Ġunju ssib il-ftiet, il-bidwi u s-sajjiet. Ġunju ġunjett, ineħħi l-qmis u d-dublett. Ġunju għall-om ma' manju, fis-sodda jagħtina banju. Ġunju xahar ta' dris u fis-sodda tħoss il-qris. Ma' Ġunju il-ġurnata titwal u s-siġra titqal. Ma' Ġunju il-bejja maċana u l-bdiewa arqana. Fix-xahar ta' Lulju nkomplu nfakru fi sħana billi ngħidu li Lulju x-xahar tal-omma. F'dan ix-xahar ma niftakrux biss fis-sena tal-bidja, imma naħsbu wkoll fil-ħajjata permezz tal-qawl. Lulju l-ħajjatin jibdew jaqilgħu xi karlin. Lulju jfakkarna wkoll li dari, il-ħajja soċjali u s-sena agrikola ta' niesna kienu marbuta mal-kalendarju reliġjuż, billi ngħidu li fellus ta' Lulju jagħtik bajda f'San Pupulju. Awwissu wkoll għandu post fost il-qwiel marbuta mas-sajf u bosta minn dawn huma xhieda tal-qilla tax-xemx fix-xahar ta' Santa Marija. Kif naraw fi qwiel bħal Awwissu qatt ma ħamel lilu nnifsu, jew Awwissu x-xemx taħarqu u x-xita tmissu. Id-dinja agrikola wkoll tiġi mfakra b'xi qwiel f'dan iż-żmien tas-sena. Ngħidu aħna permezz tal-proverbji f'Awwissu l-għeneb iħallik tmissu. Jew meta l-ansal jagħmel il-wart f'Awwissu, ix-xita tkun bikrija. L-aħħar xahar li jmiss mas-sajf huwa Settembru, xahar li skont it-tradizzjoni orali jagħtina ħiel tat-temp fis-7 xhur ta' wara. Tant li niesna kienu jgħidu li qamar Settembru jiġbed 7 warajh.
F'dan iż-żmien, is-sajt ukoll ikun imissu jissemma permezz tal-qawl. Kont ta' Settembru jabbi bil-gżiedz, kont ta' Diċembru hu wisq bil-qies. Fl-aħħar nett nistgħu nsemmu wkoll il-qawl xemx ta' Settembru tiftaħ il-bibien tar-rixtellu li jirrifletti t-tip ta' temperatura li jkollna f'dan iż-żmien. Billi ommijietna u missirijietna kienu konxi ħafna tal-istaġuni u tax-xhur, it-tradizzjoni orali tagħna hija mimlija b'referenzi għalihom, speċjalment fil-qwiel. Dawn tal-lum kienu biss ftit mill-qwiel marbuta mas-sajf u li huma xhieda ta' kemm jista' jkun rikk il-sinna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.